Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ippreżenta mozzjoni illi la darba l-Qorti tal-Appell sabet li l-fejn bejn Stuart Vitals u l-Gvern kienu fraudolenti. Il-Prim Ministru Robert Abela għandu jirkupra l-400 miljun euro illi nsterqu minbut il-poplu minnu fih. Din il-Kamra għandha tirriżolvi li teżiġi li l-Prim Ministru għandu minnu fih jieħu dawk l-azzjonijiet kollha meħtieġa, inkluż iżda mhux biss li jistitwixxi proċeduri legali sabiex il-Gvern ta' Malta jirkupra kwalunkwe ammont li tħallas b'mod indebitu lil Stewart Malta Assets ġa Vital Global Healthcare Assets Limited u jew lis-sussidjarji tagħhom minn fuq iċ-ċittadini Maltin u Awċin. Kollu tnejn wara nofsinhar fil-Parlament wara li ż-żewġ naħat tal-Kamra qablu li jiddiskutu s-sentenza li ngħatat it-tnejn filgħodu mill-Qorti tal-Appell fejn instab ukoll li l-Gvern tal-Labor kien f'kollużjoni f'erq wieħed ma' Vitals u Stewart. Bernard Grech insista li f'pajjiż normali m'għandux għalfejn ikun kap tal-Oppożizzjoni sabiex jgħid lill-awtoritajiet, lill-Kummissarju tal-Pulizija u lill-Prim Ministru tal-pajjiż sabiex jieħdu azzjoni. Pajjiż normali nirkupraw il-flus li ġew misruqa minħalqu lid dal-poplu. Pajjiż normali ma jkunx hemm għalfejn illi l-kap tal-Oppożizzjoni jiftaħ kawża. F'pajjiż normali il-Kummissarju tal-Pulizija jagħmel xogħlu. F'pajjiż normali l-Avukat Ġenerali jagħmel xogħlu. F'pajjiż normali il-Prim Ministru ta' qabel u tissa ma jagħtux l-isptarijiet u jagħtu 400 miljun. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista illi dejjem skont is-sentenza li ngħatat mill-Qorti il-Gvern Laburista kien jaf illi dan id-deal kienu qed korrottu fraudolenti iżda baqa' jippersistu jħallas il-mijiet ta' miljuni ta' euro. Mhux biss id-deputati Laburisti li kienu taħt it-tmexxija ta' Joseph Muscat, iżda anke d-deputati preżenti sal-aħħar budget tas-sena li għaddiet. Laqstant Bernard Grech iddeskriva din is-sentenza bħala l-akbar ċertifikat tal-Gvern kontra l-poplu Malti Wawċi għaliex jidher iswed fuq l-abjat illi jagħmlu kollox kontra l-interess tal-poplu kienet biss grazzi għal din il-kawża illi din l-emoraġija fraudolenti minbut il-poplu waqfet. Bernard Grech insista li Robert Abela huwa verament il-kontinwità ta' dak ta' qablu u din is-sentenza hija prova ta' dan. Il-Prim Ministru huwa il-kontinwità, il-Prim Ministru huwa dajjef, il-Prim Ministru huwa kompliċi, il-Prim Ministru għandu il-mano impasta u l-Prim Ministru wiegħed illi mu se jagħmel xejn. Matul id-diskors tal-kap tal-Partit Nazzjonalista skomdu għall-aħħar, il-mexxej tal-Labor Robert Abela oġbu jinterrompiha aktar minn darba fejn fuqat minnhom san sitra abbanduna u remma għal kollox lil Joseph Muscat u lid-deputati tiegħu. Uħud illi għadhom spalla ma' Abela fosthom id-deputat Prim Ministru iżda Abela nnifsu. Meta wieġbu għar-rikors maħluf, il-konvenuti l-oħra, iġifieri qed jirreferi għall-Gvern, iddefendew. Ta' fil-min, Sur President, iddefendew? Tafu lil min iddefendew? Dawn ta' qudiemna ma ddefendewx il-poplu. Ma qablux ma Adrian Delija u qalulu ejja ħanamlu l-kawża flimkien le. Għamlu minn kollox biex iwaqfulu l-kawża u iddefendew il-pożizzjoni tas-soċjetajiet appellanti. Il-qorti f'dak il-bran irriferiet għal dak li ġara fl-2018. Dan hekk kif Robert Abela kien propju membru parlamentari taħt it-tmexxija ta' Joseph Muscat fl-2018 kif ukoll kien il-konsulent tal-kabinett ta' Joseph Muscat.